Voices, il-kunċert li jiċċelebra l-mużika f'ambjent ta' familja. Imma fejn beda Voices? Kemm ilu jsir? U x'kien l-għan tiegħu? Proġett ta' Voices beda 25 sena ilu. Jikkonsisti f'grupp ta' nies volontira li joffru t-talent tagħhom, jagħtu l-ħin tagħhom volontarju u flimkien intellaw kunċert li l-għan tiegħu li jferraħ in-nies, aħna nifirħu u nferħu u fl-istess ħin niġbru somma ta' flus li tista' tmur għall-karità. Dal-kunċert naturalment jirrikjedi ħafna xogħol, ħafna impenn u fil-fatt il-kunċerti ta' Voices isiru darba kull sentejn minħabba l-fatt li hemm ħafna preparamenti involuti. Ġifieri once li jispiċċa x-xogħol ta' edizzjoni u mbagħad jibda mill-ewwel xogħol ieħor. Jiena bdejt fin-94, ġifieri li 22 sena involuta Voices, bdejt bħala membru tal-kor, kont inkanta mal-kor u kont nieħu pjaċir nagħti sem tiegħi. Mbagħad ftit bdejt nieħu sem ukoll nagħti kontribut tiegħi niddiriġi xi kanzunetta l-ewwel hemm. Dan l-aħħar 12 sena issa ili niddiriġi l-kor jien flimkien ma' sħabi u wkoll nagħmel ftit arranġamenti mużikali għall-kor. L-edizzjoni li jmiss hija l-aħħar edizzjoni tal-Voices. Qed niċċelebraw daw il-25 sena, 25 sena ta' mużika, ta' ferħ, 25 sena ta' kontribut mużikali, però anki ta' impenn lejn is-soċjetà. Għandna 30 kanzunetti popolari li huma popolari mal-udjenza u l-idea li kollha ċelebrazzjoni ta' dawn l-affarijiet. Naħseb li Voices ikkontribwixxa b'modi differenti. Naħseb li laqqa ħafna nies li għandhom intenzjonijiet sbieħ. Laqqa ħafna nies li jixtiequ jagħtu xi ħaġa lis-soċjetà. Nies li għandhom talent mużikali li jistgħu joffruh għal ġid ta' oħrajn. Naħseb li ferraħ nies li forsi huma inqas ixxurtjati minnha. Naħseb li ferraħ nies in ġenerali u naħseb li ta' nota pożittiva li hawn żgħażagħ li hawn nies li lest li jagħtu l-ħin liberu tagħhom għal ġid tal-oħrajn. Ħamsa 20 sena mhux ċajta. Daqshekk ilna nisimgħu vuċijiet sbieħ u nesperjenzaw mumenti sbieħ li taf toffri l-mużika. Naħseb meta titwieled jew il-mużika tkun importanti għalik jew kellha ma tkun kważi xejn. Aħna fil-Kastana naħseb kollha twillidna bil-muża tal-mużika u naħseb għalhekk inħossuha importanti fil-ħajja tagħna. Infatti il-mami u dadi iltaqgħu f'kor, ġifieri
mill-bidu. Nieħdu gost inkantaw. Għamilna ħafna u ħafna ħbib mill-snin konna li jenna Voices u koll qed nagħmlu xi ħaġa ta' ġid. Li aħna l-flus li niġbru, aħna ma naqalaw xejn u qed nagħtu kollox għal kawżi li għandhom bżonn il-flus. Jiena naħseb l-esperjenza tiegħi l-iktar memorabbli kien l-ewwel ftit kunċerti li ħadd parti għax kienet xi ħaġa ġdida għalija, ma kontx as such nieħu parti f'daw il-kunċerti, imma minn 1994 bdejt mal-Voices jiena u naħseb l-ewwel kunċerti li ħadd parti kienu l-iktar esperjenzi li baqgħu. U mbagħad it-tieni waħda nista' ngħid meta l-familja kollha bdiet tiħu parti u koll, allura kienet xi ħaġa li nagħmlu bħala familja l-koll. Qabel ma jibda l-konċert, backstage ikun hemm ħafna ċitamen. Da, ċajt, ħafna tani, jkun hemm ħafna emozzjonijiet. Hija esperjenza jiena dejjem kon ngħidilhom, issa m'għandkomx ċans għax din l-aħħar waħda. Imma meta kon nintaqa' ma' żgħażagħ li jħobbu jkantaw, kon ngħidilhom, ippruvaw għamlu esperjenza mqar darba ta' Voices għax hija esperjenza unika. Naħseb kollha nkunu naqra nervużi qabel il-konċert. Jiena u d-daddy noqogħdu naħtfu l-kulħadd għax inkunu eċitati. Imma naħseb min jirbaħ huwa Carl. Will you be the most excited, Carl, of all of us? Daddy, of course I am. And what happens before the Voices concert? Every time. Mux namel. Memx tagħmel? X'jiġri, you feel? I feel upset, but I know.